L-Assoċjazzjoni Medika Maltija kellha reazzjoni pożittiva għal proposti tal-Partit Nazzjonalista s-settur tas-saħħa. Wara l-Partit Nazzjonalista ħabbar sensiela ta' proposti relatati ma' dan is-settur u li huma mifruxa kemm fuq il-ħaddiema kif ukoll fuq l-infrastruttura u l-edukazzjoni, it-tlieta wara nofsinhar l-Xboard flimkien ma' delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista ppreżenta dawn il-proposti lilma l-Assoċjazzjoni Medika Maltija. Ir-reazzjoni tagħna hija pożittiva. Fis-sens li jidher li kien hemm ħsieb wara l-proposti u barra minn hekk jidher li il-Partit Nazzjonalista poġġa s-saħħa bħala priorità fil-kampanja tagħhom. U aħna ovvjament li għandna l-pazjent jiġi l-ewwel qabel kollox għalina nieħdu gost meta l-partiti jpoġġu s-saħħa bħala focus tal-da tagħhom. Jiena naħseb tirrifletti mod pożittiv fuq popolazzjoni illi ipoġġu s-saħħa bħala ħaġa ċentrali għalihom. Kollox jinbena fuqha. Ġifieri ħafna drabi nispiċċaw nitkellmu fuq GDP, ma li ninsewwa GDP qabel ma jkollok GDP jrid ikollok popolazzjoni b'saħħitha. Waqt din l-istess laqgħa l-President tal-MAM Patrick Sammut qal ukoll li huwa verament pożittiv li l-Partit Nazzjonalista qed jagħti importanza lis-saħħa mentali u tenna li din għandha tkun priorità. Patrick Sammut faħħar il-proposti li huma indirizzati speċifikament biex jiżdiedu l-ħaddiema f'dan is-settur, hekk kif din hija sfida reali. Il-President tal-MAM tkellem ukoll dwar l-importanza li tissaħħaħ il-kura primarja, xi ħaġa li qed imbotta l quddiem il-Partit Nazzjonalista. Il-President Patrick Sammut kien akkumpanjat mill-Viċi President tal-MAM Federica Apa Bologna, Jeffrey Bonnici, is-Segretarju Internazzjonali u t-Teżorier Lara Ġerada.